Fis-qarrija l-Għaqda Rota esprimiet it-tħassib tagħha rigward il-kriżi kbira li hawn f'pajjiżna meta niġu għas-sigurtà fit-toroq. F'dawn l-aħħar jiem seħħew 6 fatalitajiet f'inċidenti ta' traffiku u bekk it-total tal-imwiet fit-toroq fl-2025 tela għal 17. Dan diġà qabeż it-total ta' vittmi rreġistrati kemm fl-2023 kif ukoll fl-2024 u qegħdin fi triq devastanti biex niksru rekord tal-2022 meta l-pajjiż kellu 26 mewta fit-toroq, l-ogħla numru f'dawn l-aħħar snin. L-Għaqda kritikat il-fatt li l-Pulizija huma mistennija li jwettqu nfurzar effettiv bi 18 il-breathalyzer biss. Huma qalu li s-sigurtà fit-toroq tagħna ma tinkisibx permezz ta' slogans iżda tiġi miksuba permezz ta' riżorsi adekwati, politika soda u infurzar kif suppost. Huma talbu sabiex ikun hemm aktar speed cameras, implementazzjoni ta' żoni ta' 30 km fis-siegħa fiż-żoni urbani, spot checks regolari, manutenzjoni propju tat-toroq u infurzar kif suppost tal-liġi. Il-membri tal-Għaqda Rota irrimarkaw kif fl-aħħar mill-aħħar din mhijiex biss kwistjoni ta' transport, iżda kwistjoni ta' emerġenza tas-saħħa pubblika, falliment ta' governanza u kriżi ta' ġustizzja soċjali.